Buonasera, merħba għal program ieħor mis-sensiela Mixon, il-programm 118. Illum nibda jiena billi nitkellem ukoll fuq il-Grand Prix ta' San Paolo li għadu kien spiċċa ftit tal-ħinilu llum ovvjament fħabba qed insuqu fil-Brażil u fil-belt ta' San Paolo wkoll għażilt li nilbes il-flok tal-akbar sewwieq inni qatt rat il-Formula wieħed jikser kemm jikser rekord for Max Verstappen. Qed nirreferi għal Ayrton Senna da Silva li anki llum waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-podju rajna t-torsida Brażiljana kanta il-kor tiegħu u dan ifisser illi jgħaddi kemm jgħaddi żmien Ayrton qalbna għadu ħaj għal dejjem. Mela, nibdew billi nagħtu naqra ħarsa ħafifa lejn ir-riżultati illi kellna minn din it-tellieqa qabel ma mbagħad ħassoltu nibdew nelaboraw fuq it-temi prinċipali. Max Verstappen jerġa' jirbaħ it-tellieqa fit-tieni post Lando Norris fuq McLaren, Fernando Alonso t-tielet għall-Aston Martin, fir-raba' post insibu lil Sergio Perez fuq Red Bull, Lance Stroll il-ħames fuq Aston Martin, Carlos Sainz sitta Ferrari, Pierre Gasly s-seba' l-Alpine, Lewis Hamilton 8 fuq Mercedes, Yuki Tsunoda 9 fuq l-Alfa Tauri, Esteban Ocon l-10 fuq Alpine, Oscar Piastri jispiċċa t-tellieqa fl-14 post dawra il-bot mill-rebbieħ u l-aktar dawra veloċi jagħmilha Lando Norris leb 62 ħin ta' minuta 12.486. Biss jekk illum sibtu li ħataraw Antonello ċelebrattiv, eccetera, eccetera. I'm sorry li se jkolli niddiżappuntakom qabel xejn nfakkarkom ninsabu f'xandira diretta għal min irid jagħti reazzjoni tiegħu fuq dak kollu li se nkun nitkellem bħalu. Kont qed ngħidilkom illi llum m'iniex kuntent għas-soltu għal fatt illi ġejna t-tieni. U forsi tidher naqra wkoll ironika l-affarijiet għaliex Lando għamel dak kollu li seta' spiċċa t-tieni fl-isprint ħal aktar leb veloċi kif se naraw iżgħet il-qudiem jinsab verament viċin illi jikseb ir-raba' post, biss m'iniex kuntent. U ikolli nistqar magħkom illi iva jiena illum kont qiegħed nistenna rebħa. Ir-raġuni hija illi jiena kont nemmen illi bil-setup tal-karozza li għandna stajna mhux biex nisfidaw imma nelbu lil Verstappen. Sfortunatament Verstappen reġa' qalilna le u Lando Norris issa naħseb se jkollu jikkonsla bit-tazza Toto Cutugno il għaliex bħal Toto Cutugno li bejn l-1984 u l-1990 spiċċa Sanremo għal 6 darbiet fit-tieni post, Lando Norris illum spiċċa it-tieni għas-6 tellieqa. M'iniex qed ngħid qed neħħi mertu la ta' Verstappen il għaliex dis-sena diġà wara kemm il-darba li m'hemm ħadd tajdejh u laqqas ta' Lando. Lando għamel xogħlu grazzi iva tal-podju
Grazzi tal-punt kollu li ġibt fit-tmiem il-ġimgħa imma illum ħanejdu hekk. Minix stennejt forsi dik xi ħaġa iktar, fejn forsi nista' nirrekrimina. It-tluq fil-sprint tal-bieraħ l-isfortuna li kienet illandu fil-provi tal-kwalifikazzjoni, ma rridux ninsew l-istart eċċellenti li Lando għamel fil-ewwel tluq, issa wkoll nitkellmu fuq l-inċident li kien hemm fl-ewwel dawra. Jiġifieri l-istajna għamilna. Sfortunatament sibna dak il-breakul ta' Verstappen illi għal darba reġa' detta liġi fil-kamp ta' Interlagos. Issa qed tgħiduli x'qed tistenna miż-żewġ titli l-oħra m'iniex qed nimmaġina la lil Verstappen ifalli Las Vegas u Abu Dhabi u spinas li il-McLaren tirbu xlufna minn daż-żewġ ġiġijiet. Nikkunslaw bl-sprint ta' Piastri tal-Qatar at this point in time. L-ġen nitkellmu fuq Piastri. Piastri spiċċa l-14 illum, fortunatament kien involut f'dak l-inċident illi kellna fl-ewwel dawra bejn Kevin Magnussen u Alexander Albon. It was a racing accident, volli muħna tul tort il-ħadd. Piastri kellu l-sfortuna li kien għaddej meta dawn it-tnej kienu qed jindaħlu bejniethom. Rear wing failure, anzi il-proset il-mekkaniċi illi irnexxielhom ukoll jirranġaw l-affarijiet, biss illum Oscar kien iktar qiegħed għaddej biex jiġbor id-data at this point. Data li nispera li tkun ilna utli għall-2024 bit-tama illi dak illi stennejna u se nibqgħu nistennew fl-2023 sa fl-aħħar naraw fl-2024. Jiġifieri qed nirreferi għar-rebħa ta' Grand Prix. Mela, kapitlu McLaren li għaddej nieħu Verstappen ma nistgħu ngħidu id-dettaliġi. Li għand xinejt l-lum ukoll fil-fatt ġaqet nara l-kumment ta' Jordi Brinka ta' hawnhekk. Fernando Alonso 42 sena jew ieħor fejn kulħadd ħaseb li Perez kien se jikseb it-tielet Alonso reġa' qabsu kemmu kbir Fernando Alonso. Wis. Manuvra ta' applawsi illum Aston Martin illi fl-aħħar qed kellhom tellaqgħa tajba għaliex anke Stroll ġie l-ħames imma dik il-battalja fl-aħħar bejn Alonso u Perez kompli tikkonferma fejn Alonso fil-fema fqira umni tiegħi ma nkunx arroganti jekk ngħid dan bniedem għandu jiġi kkunsidrat fost l-aqwa 10 sewwieqa ta' kull żmien. Il għaliex illum tagħna l-aħwa 43 sena u jibqa' jġiblek il-podi. Ħadd ieħor infakkru biss li ta' 43 sena daħal lura fil-Formula Wieħed bħalma għamel Alonso u imma ħlif jaqla daqqiet fuq rasu m'għamilx sew fuq it-trakka mingħand kulħadd u kif ukoll mingħand sieħ Nico Rosberg fis-sentejn illi dan is-sewwieq ta' 42 sena għamel mal-Mercedes jaqla fuq rasu jirringrazzja l-ħanin Alla illi Maldonado taħalġu Hamilton f'Valencia biex dan il-bniedem kiseb podium fortunus ta' dik l-età. PS jalla dan il-bniedem li qed nagħmel referenza għalih m'għandhomux ma nisimgħu aħbarijiet tajba dwaru għalkemm ma nafx. Għalhekk imbagħad bħalma dejjem ngħid ir-rivalità tibqa' fit-trakka. Voldieri, parentesi żgħira, keep fighting Michael u jalla kif qed ngħidu m'għandhomux ma naraw forsi lura b'xi mod fit-trakka.
Biss lura l-battalja bejn Alonso u Perez kienet battalja sabiħa li ħallet il-kulħadd fuq ix-xwit fl-aħħar lebs u anke forsi reġgħu ġew naqra warajna issa l-Aston Martin u Alonso huwa kompetitur dirett tal-Norris għal dik il-battalja tar-raba post fil-kampjonat tal-kostrutturi. Ma bħala sportiv u dilettant ta' Formula 1 ħadd pjaċir bil-fatt li Alonso għamel dak ir-riżultat. Rigward Perez, ma nqisix disfatt tal kollox illum il-fatt li spiċċa raba. Il-raġuni hija illi dawn it-12 punt jafu jiswew fl-aħħar ta' dan ix-xahar, il għaliex hemm dik il-battalja t-tieni li għadha mhix magħluqa għal kollox, ma jaf tingħalaq f'Las Vegas. U laqgħet insemmu l-battalja t-tieni illum ma nixtieqx inkun partitarju tal-Mercedes. Mamma mia x'diżastru! X'diżastru! Illum. Letteralment, minnhom il-mekkanik ta' Alonso, Alonso saħħu Hamilton, għallu fil sar minnu, għakman ninsaw li fil-bidu għedin wara kull-film. U ta' tal għaw il-mekkanik ta' Alonso għallu il-Mercedes mitu, u l-lum vera mitu, dizastru sħiħ, Hamilton it-8, fil-biraħ fl-sprint kellu sprint diżastru wkoll tant illi anki qabsitu l-Alfa Tauri ta' Tsunoda infatti isser spiċċa fis-seba' post. Russell diżastru ieħor fil-fatra spiċċatila. Telliqa li letteralment il-Mercedes iridu jinsew jista' jkun 5 minuti ilu tant għalija kienet telliqa disfattuża nsellem ukoll il-Stefan Barbara li qed jgħidilna the best. Grazzi lilek Stefan kellu wkoll qed issegwina. Tim ieħor li llum kellu riżultat tajjeb kien l-Alpin illi permezz ta' Pierre Gasly u Esteban Ocon spiċċaw is-7 u l-10 reġgħu ħadu ftit punti u għandna l-Alpin senza għoda senza infamja. U anki Yuki Tsunoda li spiċċa d-9 fuq l-Alfa Tauri u l-opinjoni tiegħi fuq l-Alfa Tauri li ħadd wara llum iktar mill-opinjoni għal konklużjoni. Mill-ġdid, se nerġgħu nitkellmu naraw il-klassifiki ġuqa, ma nixtieqx inkun supporter tal-Williams jiena. Il għaliex l-Alfa Tauri bil-mod il-mod ġejjin u jekk sibna l-7 post tal-Williams huwa all but settled, naħseb illi Tsunoda u ċarbo għandhom xi jgħidu fuq l-affarijiet. Jordi, onestament, li taħseb li jieħdu raba post bejn Aston Martin u McLaren. Jordi, bil-rispett kollu, jiena xorta nemmen li aħna nispiċċaw il-raba. Issa, ovvjament, il-fatt il-lum l-Aston Martin ġabu dak il-punti kollha huwa messaġġ li l-battalja da ma temmitx, huwa messaġġ illi Piastri irrid jibda jtella l-punti huwa wkoll imma Jordi bir-rispett kollu lejk jiena nifraħlek tal-podju li ksibtu llum, imma xorta waħda nemmen illi Fernando Alonso jitlef il-raba post u l-Aston Martin tibqa il-ħames. Jiġifieri nemmen illi il-ftit targets li fadlilna il-McLaren għandna nilħuhom. Mela, eħna tu naħar sa l-klassifika tas-sewwieqa kif konna qegħdin ngħidu wkoll nippreparaw naqra il-grafika u il-klassifika tas-sewwieqa issa qiegħda taqra hekk. Max Verstappen 524, Sergio Perez 258, Sir Lewis Hamilton 226 naraw naqaddis ta' kemm kiber bejn il-Mexico u s-Surwik wara dina it-tellieqa huwa
tija għal-raba post fejn issa l-kelma zattija dawk it-tlet sewwieqa qegħdin kollha oqda hemm. Fernando Alonso, Lando Norris u Carlos Sainz. 198 għal Alonso, 195 għal Norris, 192 għal Sainz. Karl Leclerc 170, nota tajb nġbdu l-attenzjoni wkoll Leclerc irtira minħabba problemi idrawliċi, jina l-ewwel ħsibt li kien xi żball tas-sewwi iżda fil-verità kienu problemi idrawliċi llum il-Ferrari wkoll kellhom ġurnata orribli fejn tidħol reliability, mhux biss għal Leclerc imma anki is-żewġ sewwieqa tal-Alfa Romeo irtiraw bil-problemi fuq power unit, George Russell 148 dawk huma l-ewwel 8 mbagħad għandhom is-sewwieqa l-oħra kollha hemm isfel. Il-battalja għal-raba post se tkun waħda interessanti, nemmen li se tibqa' sal-aħħar għal raġuni illi jiena xorta nemmen illi l-Ispanjoli se jtuħħar tajm il-Lando. Għandi d-dubji però kemm Las Vegas u Abu Dhabi huma trakek illi jistgħu jiffavorixxu lilna, onestament. Jiena naħseb illi ma nafx. Nara telli għasal aħħar nemmen fil-kapaċitajiet ta' Norris nispera wkoll illi iż-żagħżugħ ma jindeludinix. Kampjonat tal-kostrutturi Red Bull 774, Mercedes 382, Ferrari 362, McLaren 282, Aston Martin 261 u 21 punt illi ċorta jridu jżommu tensjoni għolja fil-kap tal-McLaren, Alpine 108, Williams 28, Alfa Tauri 21, għaw l-Alfa Tauri kem tellaw punti mill-ħar tiġrijiet law, Alfa 16 u Haas 12. Għalhekk qedtilkom ukoll kif hu parti tal-Williams għalissa ma nagħmilx fatta li ġej is-seba' għaliex l-Alfa Tauri qed itellaw, qed itellaw, qed itellaw, qed itellaw u qed itellaw il-punti. Dik ukoll naħseb se tkun battalja interessanti għas-seba' post sal-aħħar tat-tellieqa. Ovvjament, jekk Jordi għadu qed jismana, minix qed ngħid b'arroganza illi lilkom qed narmikom kompletament, imma jiena nemmen li l-McLaren iktar milli tinkwita fuq l-Aston Martin naħseb li għandha bżonn tiżgura illi il-Mercedes u l-Ferrari ma jaħarbulniex. Carlos Sainz, naħdem fuq il-Ferrari wkoll spiċċa s-sitta telli għasat l-għafam senza l-għoda l-Ispanjol, pero punti illi s-gursejnu xibqa f'dik it-taqtija interessanti illi għanna għal-raba post tal-kampjonat tal-kostrutturi tas-sewwieqa skużawni illi jekk forsi għal-ħaddieħor hija falliment jekk jispiċċa r-raba għandhom se tkun xi ħaġa kbira imma fuq ma nitkellmu iżjed il-qudiem. Mela, jiena essaċ min-naħa tiegħi ma tantx għandi fi nżid. Nif illi issa se mmorru għal riklami, warajja ser jitkellmu Joseph Magri, x'għandina rapportjata issa fuq il-logħba Milan Udinese u Kurt Schembri fuq il-logħba bejn Newcastle u Arsenal. Iż-żewġ timijiet tilfu Missa nħalli l-YouTubers oħra jitkellmu ma qabel blok qasir ta' pubbliċità vodri jibqgħu magħna il għaliex issa jien ħanala u warajja jidħlu il-YouTubers. Il-lejli tajjeb, ħudu ħsieb u bħal dejjem forza McLaren. Ciao. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta
grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba l-kulħadd, erġajna ġimgħa imnikta lina l-Milanisti u l-logħba tal-bieraħ kienet l-agħar minn tal-Juventus, tal-PSG u tan-Napoli. Ħanejt għal xiex. Juventus spiċċajna baxra, tlifna l-kontroll tal-partita, tgħid forsi żbalta tiegħu, però telfa li tgħaddi. Mal-PSG torta Pioli, ġifieri mill-Juventus għall-PSG diġà qabża lura. Man-Napoli li għalija jkun nejn b'xejn minn fuq u tiklef ġiex puntijek u stajt terġa' tiklef għax ġab sejb tajjeb manja fl-aħħar naqra hija gravissima, però l-iktar gravi hija tal-bieraħ. U ħanispjega għal xiex li tiklef wieħed b'xejn ma' tim li qiegħed irraba mill-aħħar hija ħafna qar milli taqla 5 mal-Inter. Għalkemm mhux tim bl-investiment li sarfet mhux tim li taqla 5, però tgħid mal-Inter l-iktar skwadra b'saħħitha bħalissa f'dal-mument, forsi tgħid minn hawn minn hemm tniżżilha, però l-bieraħ tiklef ma' tim li qed jiġġieled biex isalva u tihom l-ewwel rebħa tal-istaġun dik qed tinduna li fit-tim tal-Milan hemm xi ħaġa li jekk hemm kelma iktar minn gravi hija dik. Ħanibdew 4-4-2. Ma nafx ma niftakar qatt kemm min insegwi l-Milan b'din il-formation tal-4-4-2. X'rid jagħmel Pioli, forsi rid jibdel it-tattika, rid jara kif imorru t-tim, jista' jkun. Però mhux meta forsi kont qed tiġġieled għalik għax issem 6 punti li hija diffiċli ferm għalkemm baqa' ħafna, però hija diffiċli ferm biex tilħaqhom wara 6 punti għax naħseb bil-mod kif għaddej it-tim tal-Inter diffiċli jitilfu ġiex telfit infila u l-Milan iridu jerbħu kollox. Bdejna ma' Jan Gowler, Thiaw, Tomori, Calabria u Florenzi. Issa barra minn hekk fil-video ta' qabel semmejt Sportiello, Chukwueze, Loftus-Cheek, Pulisic, Pellegrino. Kien hemm xi tnejn oħra Inġliż li ma jistgħux jiġuni moħħi minn huma. Iva, Caldara u Kalulu li għamlu l-operazzjoni għamlu 4 xhur mingħajru u llum qabel il-logħba żied magħhom Theo Hernandez. Qabel il-logħba daqqa fl-irkoppa. Jiġifieri minn hemm ukoll kif jgħid il-Malti l-ġurnata mill-bidu turik illi ħaġa xi ħaġa ħażina u hemm bżonn illi fuq din tal-injuries għax tara timiet illum l-Inter weġġalhom Pavard, però waqt logħba futbol. Waqt saħħa ma saħħa, onestament logħba tal-Inter ma rajtix ħabba li kelli impenni oħra. Però saħħa ma saħħa ma tgħidx weġġallek waqt it-training jew kif qed jiġri fit-tim tal-Milan weġġawlek waqt it-training. Jiġifieri di ħaġa li trid titranġa. U daħal floku Florenzi, illi ma naħsibx li kien daqshekk ħażin, naħseb ikolli nagħżel li kienu l-aħjar tnejn kienu u Calabria. U s-soltu Blażis Pioli beda l-Krunic. Jiena jew
forsi ħanejt ċuċata huwa t-tifel tiegħu u ħadd ma jaf, jew vera coach bil-preferenzi. Però jiena naħseb illi Krunic tilef postu u wasal iż-żmien jiena nemmen illi fil-futbol kull era fiha it-tmiem tagħha u naħseb waslet fit-tmiem l-era ta' Stefano Pioli. U naħseb anke plejers li kienu biċċa waħda miegħu bħal Leo Teo Hernandez naħseb ukoll wasal iż-żmien illi xebgħu minnu. Għax hemm xi ħaġa li tim mhux maqut, kulħadd qed jiġbed il-ħabel għalih, ħadd mhu jilgħab għal din l-arma tagħna. Ħadd mhu jilgħab għall-arma tagħna. Dik il-verità. Ħlief Kalabria, wieħed Kalabria. Manjan ukoll qed jidher li mhux jilgħab għal qalbu bħal snin ta' qabel. Però nutli ngħidu l-problema x'inhi s-soluzzjoni. Meta ħadna l-kampjonat u s-sena l-oħra li minkejja li wara l-World Cup forsi kien hemm perjodu li konna ħażin, però l-perjodu spiċċina r-raba' post. Naħseb illi kien hemm persuni li jinkoraġġixxu il-plejers jturu jagħtu l-enerġija lill-plejers li huma li kien Ibrahimovic u Maldini. Issa ovvjament Maldini ma' kardinali ejja bit-tikketta ġifier ma nistax, però qed jissemma ħafna Ibrahimovic u dil ħaġa hemm bżonn li tiġi millu malada. Fl-ewwel ħaf forsi jista' jkun konna tajjeb konna lucky f'Trans ta' Florenzi li ma laqtux u però u x-xuttijiet ta' Musa u Calabria li ġew salvati tajjeb u ħankun onest kien hemm momenti wkoll fejn il-Milan labu wkoll mal-gowler tal-Udinese li ma Silvestri li naħseb daw it-tliet punti huwa kollu mertu tagħhom. Però mhix jiġifieri qed inġi skuża biex forsi nagħti xi kliem ta' vantaġġ il-Milan għax definitivament huwa xejn minn dak. Xejn b'xejn kellna l-fejn niskurjaw, però kif għedna labnu mal-Udinese u fl-investimenti sal-sajf li għadda nemmen illi kellna immorru fil-vantaġġ kellna stajna nidħala nistrieħu tibda t-tieni taqsima u saret il-bidla Krunic u Adli. U jiena qed tejja forsi fl-aħħar Piola ħadda moħħu però l-verità hi illi Krunic beda jħoss ċertu wuġieħ. Jiġifieri bħalissa bi Krunic kollox hemm 9 injuries fil-klabb. 9 injuries. Spjegali kif nhar it-tlieta sejjer tilgħab kontra l-PSG b'qawwa ta' tim ħajkollok biljun euro ġol ground kif tista' tikkompeti magħhom dawn l-injuries kollha bil-plejers ma jgħidux jilagħbu, il-coach u webbes rasu. Taħseb li dan huwa li dawn huma l-plejers li jixerqlhom jilagħbu għat-tim tal-Milan? Da żgur li le. Vejna t-tieni taqsima biġġiex bidliet kif qed għad li ma' Krunic u Okafor Majovic li qbilt magħhom. U nemmen illi kien hemm fallejna ċans fil-bidu tat-tieni taqsima Tiġani Rangers illi mbagħad inqala li wkoll f'daqqa waħda mhux qed xi granché, u mbagħad inqala Musa u daħal Romero, u mbagħad ġie kontra l-Udinese penalty illi kien dubjus però ngħid aktar le milli iva. Aktar le milli iva. Però mhux il-fatt. Kieku Manja ma ġabx sejf tajjeb fis-sebgħin ta' konna kont ngħid b'xejn minn daqqa ta' rasu corner. Il-mistoqsija hija waħda, bdejna kampjonat eċċellenti, lajna 5 mal-Inter, irkuprajna Verona, Cagliari, Lazio, irbaħna logħbiet u Ġenwa 4 logħbiet fuq xulxin. Jiġifieri wara laqlajna 5 piljajna. Tlifna mal-Juventus u minn dakinhar la morna l-baħar. Jiġifieri hemm xi ħaġa li mit-trauma l-Milan ma jistgħux joħorġu minn din it-trauma, ma nistax nifhem illum jiena stennejt illi ħanoħorġu bi 3 punti u konna nibqgħu friġida għall-kampjonat mhux għax m'għandniex imma kif għedna 6 punti diffiċli. U mbagħad fl-aħħar 5 minuti bdejna xuttiet fil-lasta kellna ċans inġibu draw ukoll nerbħu, però ma tistax tqum fl-aħħar 5 minuti. U li ġara tajjeb illi kien hemm ir-return tal-Loftus-Cheek u suppost deħlin Pulisic u Chukwueze kontra PSG, però mill-Teo Hernandez mhux se jkun available. Ġifieri jiena mal-PSG ħammur b'qalbi maqtuwa. Issa jalla nkun żbaljat ġifieri. Però minn kif qed juru l-fatti sfortunatament dik hija l-ħaġa. Jiena kif qedtilkom ħbib tiegħi naħseb illi Pioli ġie fl-2019 wara Gianpaolo, il-Milan kellu fi 13-il post,
spiċċajna ġejna s-sitta sena wara t-tini tħana Champions League fit-22 baħna l-iskudja t-sona tħana Champions League wasana semi-final. Però naħseb is-saljera tiegħu spiċċat għax kif jgħid ma tkun bidu fejtmi. Issa ovvjament minn ħajħodlu postu, nemmen illi ovvjament bħalissa u Antonio Conte li hemm available u jista' jkun hemm forsi Bonjera. Players naħseb illi hemm. Players hemm biex tilab. Il-problema hija it-tmexxija ta' Stefano Pioli u l-inġelis li qed iseħħu. Ninsab onestament skużawni però ninsab naqa' jekk hemm kemm iktar minn diżappuntat għax ma stennejtx illi ħajjiġi dak li ġara l-bieraħ. Calabria u fonka Florenzu xi tnejn plejers oħra li marru ġax fuq quddiem il-fens u bidmuħ f'għajnejh jisma' s-suffar ġifieri qegħdin f'kelma waħda l-fens ta' qegħdin imaqdru il-prestazzjoni. Calabria hemmhekk kossu dispeċu dak tara l-qalb ta' captain, dak tara l-qalb ta' plejta flok tal-Milan illi kien hemm tul il-logħba kollha baqa' għaddej. U ma jirringrazzja l-fens ukoll tas-sapport hemmhekk tara l-apprezzament għax tim tal-futbol l-aħwa fil-każ ta' Milan mhuwiex Pioli, mhuwiex Leao, mhux Hernandez, mhuwa l-ebda plejer mit-tim. Imma tim tal-futbol jagħmluh in-nies għaliex plejer jekk għandu paga ta' miljun jkun hemm xi ħadd joffri l-miljun u mit-telf l-ewwel jagħmillek hekk u mbagħad jagħmillek hekk fuq arm oħra, però l-fen jibqa' hemm. Dik il-verità. U bħalissa naħseb Florenzi tkellem u qal li hemm bżonn kulħadd jiġbed il-ħabel wieħed għax naħseb vera kulħadd qed jiġbed il-ħabel tiegħu, inkluż il-coach. Inkluż il-coach. PSG u Lecce, il-logħob li ħanaffaċċjaw din il-ġimgħa x'qed nistenna. Iktar waħda importanti PSG illi naħseb jekk ma nġibux it-tlet punti naħseb għaddijolna għandhom l-aħħar 16 u Lecce huma l-istess livell ta' Udinese però wara li ġara l-bieraħ. Onestament ma nistax ngħaddi ngħid x'ħajjiġri għax onestament kull logħba fiha storja u sorpriżi jiġru. Jiena dak kien kollox min-naħa tiegħi. Nittama li jkollna ġimgħa għalina l-Milanisti aqwa mill-15 li għaddew. U nitlobkom tibqgħu magħna wara r-riklami għax ħajidħol il-ħabib tagħna Kert bil-logħba Arsenal kontra Newcastle illi huwa wkoll iddiżappuntat. Jiena dak kien kollox min-naħa tiegħi il-lejl it-tajjeb. Forza Milan. Ciao ciao. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Nilqakom miegħi Kert, il-YouTuber tagħna programmu Mixzone fejn magħkom ħanqed nitkellem dwar il-logħba tal-bieraħ bejn Newcastle u Arsenal. Tasal l-ewwel telfa dan l-istaġun, telfa żgur li ma kienx mistħoqqa għalina. Nemmen li l-logħba kienet ta' draw, il-gowl ta' Newcastle ħoloq kontroversja sħiħa. Sa niġu għalija. Il-bieraħ ġenerajna il-Jorginho u l-Havertz jibdew flimkien li fl-opinjoni tiegħi jenni ngħid minn-bidu staġun ma jistgħux jilagħbu flimkien tant kemm huma naiv u jilagħbu b'ċertu negative play li jaffettwa l-build-up play ħafna tagħna.
u nagħtu ċans ħafna Newcastle biex javvanzaw dawk ftit metri l-qudiem fin-naħa tagħna. Rice f'opinjoni tiegħi beda jagħmel xogħolhom ukoll, beda jiddefendi u jattakka bid-drive il-ballun jibqa' tiela dan huwa xogħol ta' CAM ukoll. Kienu all-rounder Rice il-bieraħ. Odegaard jinħass, Odegaard huwa plejer li verament kien attiv ħafna, plejer li kapaċi dak is-sirki futbol u jġib ċertu plejers waħedhom dawk it-true boys fi channels. Jesus, da dibattitu ieħor li Jesus inketja mesta qatt ikun fil-livell ta' Jesus. Jesus huwa plejer ta' klassi differenti ħafna, plejer ukoll li huwa kreattiv, plejer li jiskurja, plejer li fl-opinjoni tiegħi verament huwa kapaċi joħloq u jiskurja goals li jkunu verament importanti għalina. Rajna Tomjaso fuq Zinchenko, Tomjaso bħalissa jidher li ħabos Zinchenko, White, Gabriel u Saliba, Raya reġenera lasti, jidher biċ-ċar li huwa number one issa, bla dubju, Arteta jtrat il-fiduċja kollha lir-Raya. Żgur li l-logħba tagħna li aħna ġew naraw ir-Raya wkoll bejn lasti. Fl-ewwel ħaf Newcastle kienu verament dixxiplinati, mhux tal-li kienu dixxiplinati biss, tal-li ma taw l-ebda spazju qatt lilna biex nattakkaw u noħolqu ċans perikolużi. Tista' tgħid l-unika xut perikoluż li tajna kien ta' Martinelli, meta qata l-ballun baqgħet normali naqta lejn nofs xutja fin-nofs u laqgħu Pope. It-tieni ħaf ma offritx iktar speċjali u partikolari apparti l-gol għal Newcastle, il-gowl li tista' tgħid kif ġie. Fl-opinjoni tiegħi ġenerajna l-inkompetenza tal-VAR u tar-referees. Ballum li mar barra, issa skont mill-anglu taraħ, pero fl-opinjoni tiegħi barra. Il-fawl ta' ġolli fuq Gabriel kien evidenti, żgur li kien fawl, m'għandniex dubju. U kien impossible ta' offside ukoll, biss però l-offside kien dubjuż, imma l-fawl ħadd ma jista' jixħad li ma kienx fawl. Ir-ġolli tinimbuttaħ b'ġiex idej biex ikollu vantaġġ biex jitdaqqa ta' ras u Gordon tefa' ballun ġa xibka minn fuq li nista' tgħid li żgur ma kienx ħajfalli. Il-General Saka u Martinelli fl-opinjoni tiegħi kellhom il-jum kellhom logħba kwieta. Nemmen li Martinelli kien kemm xejn aħjar, Saka bħalissa mhux qed ikollu l-aqwa logħob tiegħu, qed naraw verament negattiv ukoll anke il-mod biex idur il-ballun biex passer quddiem. Qed naraw jislowja ħafna, mhuwiex joħloq kif kienet jagħmel fil-bidu tal-istaġun. Hija l-ewwel telfa, żgur konna qed nistennewha wkoll li tasal l-ewwel telfa. Din hija telfa li verament kulħadd jaf kemm hu Newcastle kemm huwa tim diffiċli ħafna li ġġib punt. Issa li waslet l-ewwel telfa rridu nkomplu nippruvaw nibnu u nitgħallmu minnha. Għandna logħba importanti ġejja l-erba' l-logħba ta' Champions League ma' Seville home. Rebħa nistgħu nikkwalifikaw għar-round li jmiss u għall-fażi li jmiss. Wara Seville fil-Champions League ħanilagħbu mal-Burnley home li żgur ħajkun logħba li verament irridu nirbħu bl-ebda dubju. Tkun logħba li tista' tgħid faċli fil-veru fl-opinjoni tiegħi. Burnley huwa tim ukoll dixxiplinat, tim li dejjem qed ukoll li huwa tim tar-rugby, jgħaddik l-aggressività ħafna, tim li jilgħab ħafna 50-50 balls u jilgħab dak is-saħħa li ma jagħtikx ċans terbaħ ballun u toħloq xi ħaġa.
tattikament huwa tintajab ħafna wkoll, jgħalqu ħafna l-ispazji, jiddefendu ħafna wkoll. Ġifieri ħatkun test ukoll diffiċli biss però nemmen li on paper m'għandniex infallu u żgur li aħna aħjar minnhom u għandna biex nirbħulhom biss però rridu nkunu fl-aqwa tagħna kif konna ma' Sheffield il-ġimgħa l-oħra biex nippruvaw nerġgħu nġibu 3 punti u nkomplu niġġieldu għal-lig ma' Tottenham u City u issa jidher biċ-challenge għal-Liverpool. Il-kampjonat Ingliż kulħadd jaf kemm huwa kampjonat diffiċli biex tirbħu anke r-raba' post. Biss però din is-sena fl-opinjoni tiegħi il-pressure ħadda tiġi fuq Arteta issa. Nemmen li dis-sena li jekk ma jieħux il-lig tista' tgħid u ħanġor responsabbiltà jiena fl-opinjoni tiegħi jkun falliment mhux ħandejjaq ngħidha. Inna 4 snin nibnu il-tim vera sa ma konna close u reġgħet tagħna dak it-tama u l-fiduċja li nistgħu nirbħu l-lig. Biss però jekk ma jieħux dis-sena il-lig fl-opinjoni tiegħi huwa falliment u kif jgħidu l-Ingliżi questions will start to be asked as well. Issa rridu nistennew u naraw se jiġri wara Champions League. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, nixtieq nirringrazzja l-sponsors tagħna għall-Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Dan il-programm jinsab fuq YouTube channel tagħna wkoll il-Kamra Sportiva. Il-programm li jmiss huwa għada tnejn fit-8:30. Il-programm ta' Mix Zone fejn naraw il-Kopajt il-Chris jitkellem fuq tal-Luton Liverpool. Il-Karl Parnis jitkellem fuq Roma u Lecce u Mark Kembri fejn jitkellem fuq Fiorentina u Juventus. Dak kien kollox, grazzi u żammi kulħadd.